L-Assoċjazzjoni Pensionanti u Anzjani tal-Partit Nazzjonalista, l-APAN, fis arija bil-qawwa kollha d-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt diskors politiku f'Birkirkara. Mela nċeknu l-ekonomija, mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet, mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena, mela issa nżidu l-bolla għall-Maltin u għallaw ċi. Jek il-laħma t l u fl me mill aħar ħabib tijaj. La, la panfakkar kif il-pensjonanti mal u għawċin jaħdmu jistinkaw għal-aktar minn 45 sena biex jihdu l-pensjoni li ħakqom bidrit. Tiddikjara li mandu jkunem lebda pre-ministru li ċaħħadom minn dak li jkunu jilo meħalsu għalieħ bħalu fgbar ta' euro kull sena u li jgħavvera ta rukaza li għvern li supposta so tal u li fl-mod dikin jiftaħar li kienu li daħħal il-pensjoni f'pajjiżna iġibna jisna d-dependu il-baranin biex nkonu nista un nijħdu dak li watana. La pantejt li dimmi xajra missjoni ċara li dan il-gvern mandu xpjan kif jidġenera l-ġit li jirrendi finanzi sodi li bijom ikon jistajħallas il-pensjonijiet -bil li bil-beħta tal-passaporti li l-miljonari jidobjuzi u l-importazzjoni bla razan ta' enxirenta il-uftaħad jima kull sena al kontrarju l-Partid Nazjonalista fil-Gvern, minn kajja reċessjonijiet internazjonali li kallu jħabbat wicċu maħħum, dejjem tejjeb il-pensjonijiet. Saħan sitra kien tal opportunità li l pensionanti infusom li jibkunu jistaw jibqaw jahdmu fletat tal pensjoni minn armajiet il-fuċentizmu mill pensjoni taħħom. Il-kap tal-Partid Nazjonalista Idrin Delija ilu xur issa jagħmel kritika ħarxa li l-Gvern ta' Muscat fuq l-inkompetenza u l-arroganza fit-tmexxija ekonomika tal-pajjiż li ġabu jiddependi fuq il-barranin.